Fost iċ-ċabċib li ħonoq is-sala Antoine de Paul fil-Palazz tal-President f'Ħattart, Danielson Long, student ta' 13-il sena li jattendi fil-Kulleġġ Santa Margherita f'Bormla u li għandu l-kondizzjoni tal-ADHD, ingħata l-Premju Papa Giovanni 23 għat-tjubija. Il-Kumitat għal-Laboratorju tal-Paċi jirrikonoxxa l-lat nobli li jagħmel Danielson ma' sieħbu tal-klassi Caden Magro li għandu kondizzjoni li tista' twasslu li jitlef id-dawl ta' għajnejh. Danielson Long u Caden Magro huma żewġ ħbieb li jattendu l-Kulleġġ Santa Margherita Bormla u li ilhom jafu lil xulxin għal dawn l-aħħar sentejn. Danielson li huwa student fl-istess klassi ta' Caden ħass il-bżonn li jgħin lil sieħbu biex huwa ma jħossux maqtuħ mill-bqija tal-klassi. Minkejja li Danielson iħobb jilgħab il-futbol waqt il-ħin tal-break huwa jagħżel li jilgħab ma' Caden il-biljard. Il-kundizzjoni ta' Caden iżommu lura milli jagħmel attivitajiet li fihom jitħabad għax jista' jwassal li jitlef id-dawl ta' għajnejh kompletament. Caden qal ma' One News li l-għajnuna li jagħtih Danielson hija bla qies għax anke jassistih fil-klassi meta ma jkunx qed jara l-kitba sew. Jiena kontent bil-premju għax vera sabiħ. Il-Caden ngħinu fl-iskola, kontent bih. Nirafu daw is-sentej u ngħinu fil-lessons, noqgħod miegħu fil-break. Ma tantx issib nies bħalissa bħalu biex ikunu magħhom irrieħ. Jiġru jilagħbu Danielson le l-ewwel il-ħbieb imbagħad il-logħob u l-isports. Il-premju li jingħata kull sena huwa monument ħaj tax-xogħol li kien wettaq il-Papa Giovanni 23. Patri Dionisio Mintoff qal li dan jirrikonoxxi dawn l-atti sabiex ikomplu jinfrixxu mas-soċjetà. Il-President ta' Malta George Vella feraħ l-istudent żagħżugħ għal premju li ngħata filwaqt li feraħ ukoll lill-ġenituri u lill-għalliema tiegħu għal valuri sbieħ li qed ikomplu jsawru f'dan l-istudent eżemplari. Il-President Vella ħeġġeġ ukoll studenti oħra kif ukoll adulti biex jieħdu l-eżempju ta' Danielson u jgħinu persuni oħra li jkunu għaddejjin minn mumenti diffiċli. Għandek ħabib tajjeb żommu, titilfux. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.